fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, miġburin f'dan is-santwarju dedikat lil Marija mtella s-sema. Qrib il-festa tagħha, llum se niċċelebraw l-Ewkaristija 19 il-ħadd matul is-sena. Il-liturġija tal-kelma llum tkellimna dwar kultant tonqosna l-fidi fil-ħajja, fil-diffikultajiet tal-ħajja bħalma naqset il-Pietru, imma miexi lejn Ġesu joħroġ idu jgħinu. Għalhekk b'preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra tal-Alla, il-maħfra ta' ħutna l-bnedmin. Għalhekk naħsbu ftit u nagħmlu eżami tal-kuxjenza biex nippreparaw irwieħna għal din il-qudiesa li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Roħ għall-intenzjoni ta' Monika, Daniel, Val u Rais. Nistqar l-Alla li jista' kollox, li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf Alla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddiż, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' dik tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safja. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu, oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej. U ara, il-Mulej għadda. Riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-Mulej. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. Wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantel, ħareġ barra u waqaf bieb il-ar. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien u rililna mulej it-tiba tiegħek, u rililna mulej it-tiba tiegħek. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej jislim ixandar għall poplu l-ħbieb tiegħu. Qrib itassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jagħmar is-sebb fartna. Ngħidu flimkien u rililna mulej it-tiba tiegħek. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u s-slim jitbowsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu flimkien u rililna mulej it-tiba tiegħek. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha.
Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu ngħidu flimkien u rililna mulej it-triba tiegħek. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu, minniex nikdeb. Tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena mnikket għall-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jien stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'ħuti, nies ġensi skont il-ġisem l-Iżraelin. Tagħhom hija l-adozzjoni ta' Wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wediet. Tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox Alla imbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebu, Ġesu minnu fih ġiel id-dixxiepli jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u marawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu għabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena u tibżgħu xejn. Wieġbu Pietru qallu mulej jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa qabad jimxi fuq l-ilma u jersa lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża. Ħabad jeraq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mett idu qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu għaliex iddubbitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fuq id-dajsa ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa nxteħtu jqimuh qalulu tassew int bin Alla. Il-kelma tal-mulej. Jaf kemm il-darba dnielu lil Ġesu tassew int bin Alla. Imma ħafna drabi wkoll toqosna l-fidi. Jien ngħid għalija kultant jiġuni dubji. Alla volja saċerdot għax tgħidu li saċerdot ħajkollu d-dubji, ma tafx li jkollna d-dubji aħna mhux bnedmin. Ejwa kultant jiġik dubji tgħid imma possibbli, imma tgħid hemm Alla kultant jiġuk dubji ma jfissirx li inti xi bniedem ħażin ta'. U llum joħroġ ċar fil-Vanġelu għax il-fidi titlob id-dubju fejn tifhem m'għandek bżonn fidi. Ġifieri waħda titlob l-oħra, ejjew nirraġunaw. Jien jekk naf kif taħdem magna ta' karozza, m'għandix bżonn fidi. Għax naf kif taħdem. Imma fejn ma nifhemx, nemmen li x'inixel is-switch ħejġi d-dawl.
Ġifieri dik hija l-fid. Il-fid hija li temmen f'xi ħaġa illi ma fimix sa barra. Imma illum il-liturġija tal-kelma it-tlet lezzjonijiet, iż-żewġ lezzjonijiet propjament, ikellmuna fuq din l-imbirka fidi. L-ewwel nett kemm hu faċli jrid infakkarkom il-ħadd li għadda. Mit-Tabor tasal għal bniedem bla fidi kemm hu faċli. San Pietru ġimgħa ilu qallu ejja nibnu 3 tineta għaxraħ fil-glorja lil Alla, kemm aħna sew. Int li bent Alla ejja nibnu 3 tineta waħda għalik l-oħra għalija l-oħra għall-Musea. U issa jiddubita dan ftit wara ta' ġimgħa wara. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentalna 3 personaġġi. Elija fl-ewwel lezzjoni. Issa naraw wieħed. Ġesu u Pietru. L-ewwel qed tridu nifhmu eżatt xi ġralu min kien Elija. Elija tinsewx fuq it-Tabor der ma' Ġesu ma' Musea. Elija kien jippreżenta il-profeti kollha tal-Antik Testament. Għax kien wieħed mill-akbar profeti. Ħanfakkarkom ftit min kien Elija. Elija fil-lezzjoni l-qrajna l-lum huwa skoraġġut, huwa imdejja tilef il-Alla. Sa dan ftit qabel ħanfakkarkom forsi ma nafx smajtux din l-istorja. Dan kien fuq il-muntanja u Alla qallu għamel is-sakrifiċċju. U l-assissin tar-re Baal kien hemm xi 400 profeta u qassejs għallulu inti jitlob il-Alla tiegħek u naraw jibaċċ in-nar u jaħraq is-sakrifiċċju u aħna nitolbu l-Alla tagħna naraw jaħraqx l-annimal u s-sakrifiċċju. U dawn bdew tal-Alla Baal u jitolbu għamlu xi ġurnata jitolbu tgħidilna l-Iskrittura minn tloħ ix-xemx sanżula ma in-nar ma ġeqat. U xi wasal il-ħin ta' Elija biex jitlob il-Alla tiegħu qal l-qaddejja xarbu l-annimal, xarbu l-ħatab għal 4 darbiet xarbuh. U beda jitlob u l-anġli tal-Alla niżlu ħarqu is-sakrifiċċju. U Elija qatel lill-400 saċerdot ta' Baal kollha qatilhom wara li jagħmel din ir-rebħa, il-glorja tal-Alla. Forsi mhux forsi Alla ma rridx dak it-tixrid ta' demm imma li jagħmel minn rasu dakinhar. U r-reġina Ġeżabel kienet qed tfittxu biex toqtlu. U din il-lezzjoni li qrajna llum. Elija ħarab fid-deżert għax kien hemm ir-reġina qiegħda tfittxu biex toqtlu għaliex għax qatel il-dawk l-400 profeta. U ħassu abbandonat minn Alla. U prova jfittex il-Alla mela fid-diffikultà tal-ħajja tagħna dawn huma 3 personaġġi. Irridu nfittxu lill-Alla. Issa lill-Alla fejn ħanfittxuh, ħafna minna jiġu l-Knisja u nagħmlu sewwa. Però Alla kapaċi jurina minnu mhux biss fil-Knisja. Il-Knisja l-aktar mezz ġust li niltaqgħu mal-Alla. Però araw kemm dam ifittxu Elija, fejn kienu jaraw il-profeti l-oħra, fettxu fir-reħ qawwi, fettxu fit-terremot, fettxu fin-nar. Imma Alla kellmu permezz ta' ziffa ħelwa. Ġifieri Alla lielna jista' jkellemna permezz ta' sempliċi tifel, permezz ta' sempliċi kelma li nisemgħu, permezz ta' sempliċi funeral, permezz ta' sempliċi forsi daqsxejn ta' mart. U Alla jkellimna. Irridu nfittxuh lill-Alla. Mela dan Elija illi kien skoraġġut għall-aħħar imma Alla ma abbandunax. Tidu skandlu jekk ngħidilkom anke Ġesu kien skoraġġut fil-Vanġelu tal-lum bħala bniedem għax bħala Alla kien jaf kollox. Mela il-Vanġelu jgħidilna kemm sabiħa din. Wara li n-nies kielu u xebaw ġuf kien għadu kif għamel il-miraklu ta' tkattir tal-ħobż Ġesu. Ġesu minnu fih ġiel id-disċipli, ġiel ta' ikkmandhom, obbligom jitilqu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies, ma ħallihomx jibgħatuhom lin-nies. U Ġesu kien forsi ftit mhux irrabjat imma imdejja għal żewġ affarijiet. L-ewwel qed qallhom meta qallhom itemew mill dawn in-nies, x'qalulu? Ibgħathom id-dar jixtruhom ma xi jieklu. Naħseb Ġesu qal iwa 3 snin nitħabat magħkom li ma kintux 12 l-apostlu għax aħna ngħidulhom apostlu. Għadkom ma tgħallimtux.
Imbagħad wara ridu joqogħdu hemm jieħdu l-onuri għalhekk bagħthom Ġesu, ridu joqogħdu man-nies ara kemm aħna bravi kattarna l-ħobs u l-ħowt u Ġesu bagħthom. Kemm nagħmlu aħna jagħmel xi ħaġa tajba magħna, itik moħħ tajjeb Alla, itik moħħ ta' business, itik moħħ tajjeb fl-iskola. U aħna niftaħru bina nfusna, ma nirrikonoxxux li dawk huma doni. Itik familja sewwa, itik tfal f'saħħithom, u ma nirrikonoxxux forsi nżartu xi waħda balla wkoll il-grazzi. U Ġesu bagħthom. Għalhom morru issa n-nies nibagħthom jiena, x'ħad toqgħodu tagħmluha biex tħossukom minn fuq ħejmi jaf kemm nagħmlu aħna wkoll taħna kultant is-saċerdoti għax nagħmlu xi ħaġa tajba jew xi laqgħa li tirnexxi jew xi qudiesa jiġu ħafna nies u ħossuna kburin. Mura jidilna li dak Alla qed jaħdem u jmiss l-erwieħ. U Ġesu x'għamel? Bagħthom u l-apostli ndunaw. L-apostli ndunaw illi Ġesu ma tantx kien kuntent bihom u twerru beżew għax ħallihom weħedhom. U ħallihom weħedhom fuq dajsa u kienu jafu illi l-maltemp bil-lejl u Ġesu x'mar jagħmel xi ħassu qalbu magħfusa bħala bniedem għax l-apposti wara 3 snin kienu għadhom ma fehmuhx. Mar jitlob. Meta aħna l-awġ tad-dinja jafas fuqna rridu nfittxu lil Alla fit-talb fis-silenzju. Alla mhux ħajabbandunana, dik ibqgħu ċerti minnha. Biżżejjed tħarsu lejn ħajjitkom, jien meta ħares lejn ħajti u nara minn xi għaddejt. Ngħid illum qiegħed hawn jiena f'dan il-post, grazzi mhux għal koinċidenza, x'hemm ma jiġri. Grazzi għax Alla bil-kooperazzjoni tiegħi li kooperajt mal-grazzja tiegħu, illum qiegħed hawn fuq dan l-ambone. Kieku minniex hawn, illum intom qegħdin hawn għax ikkooperajtu mal-grazzja ta' Alla. X'inqomtu qed toħommuru qudiesa kooperajtu mal-grazzja ta' Alla. Il-mewġ tal-ħajja ħajafas fuq. Bħal ma fas fuq Pietru, u Pietru anki di sabiħa ta' Allu mulej, arkem kien dubjuż Pietru, għal dan ir-rabja u talaqna weħedna laqas ġemana fuq id-dajsa, fil-fatt għallu jekk huwa int. Jekk huwa int. L-ewwel ħasbuh fantasma, bad kien għadu fid-dubju, jekk huwa int għidli biex nimxi, jiġifieri jaf kemm nagħmlu jekk Alla. Jekk int Alla, ipprova li int Alla, għatini din il-grazzja, fejjaqni minn hekk, għamil li hekk. Isna nagħmlu blackmail lil Alla. Isma' jien nikmandaw, jew it-tieni jew isma' this forget it tajja ma nersaqx l-Knisja. Kemm nittrattaw ta' tfal lil Alla ħna bħalma għamel Pietru, jekk kunu ordna, walla jordnalna ta' ejjew, jiena nserraħkom. Imma mbagħad f'nofs triq xi nibda ftit mal-temp tal-ħajja fil-familja fuq ix-xogħol f'saħħitna bdew niddubitaw. Meta naħsbu li Alla ħajabbandunana, mulejjenni kemm int bniedem ta' fidi żgħira, kemm tiddubita, xi darba naqsitek biċ-ċobs fuq il-mejda, frattant inti taħdem minn filgħodu sa fl-għaxija għax taħseb li bix-xogħol tiegħek ħażżomm il-familja. Iżżomm il-familja, imma tesaġerax. Immur għandi 1000 tabib. Jien dolodu għalhekk it-tardjajt ftit għax ċertu tobba l-ħadd jaħdmu wkoll, jien ma naqbilx ma' x'tagħmel? Imma naħseb li għax ħammur għand tabib ħajfejjaqni, imbagħad fuq kollox Alla. U jaf meta żmien tiegħi jien nista' nagħmel il-parti tiegħi u għandna mmorru ta' għand it-tobba. Għandna mmorru għand it-tobba. Għax għandna nieħdu ħsiebna saħħitna, però jekk inkunu konxi li aħna hawnhekk passaġġ mixja. Nista' nara 1000 tabib. Xin jasal il-moment li niltaqa' Alla, rrid nkun preparat. Dan mhux biex imbeżżakom qedtilkom kemm il-darba din, irridu nkunu konxi. U jiena obbligat li ngħidha lili nnifsi din, u obbligat li ngħidha lilkom. Għax aħna minn hawn passaġġ. Għalhekk meta naħsbu fuq dal-affarijiet u ngħixu l-Vanġelu kif qed jagħmel kif rajna l-lum, mbagħad ngħixu ħajja aħjar. Għax qalbna ma tkunx marbuta biss ma saqajja fl-art, imma tkun qalbi marbuta mal-etern.
għal ħares aħna kunu biss marbutejn fl-art. Għax nkunu boloħ. Bħalma kien iblaħ Pietru. Ma Pietru għalmenu tinsewx li Pietru ċaħdu 3 darbiet. Naqsitu l-fidu ma nafx kemm il-darba. Frattant Ġesu xi niżel fuq il-muntanja, tiftakru meta mar jitlu fuq il-muntanja qabel ma għażel l-apostli. Mjaf li l-missier kam qalu iwal dawn it-12 ma nistax inbiddilhom, ħallini ninżel u nażel 12 oħra. Le niżel u reġa' mar jafda fihom. U Pietru wara ftejt naqsitu l-fidu huma xorta fuq bena l-Knisja u għandha l-Knisja għandha 2023 sena. Għax mhux aħna mmexxuha, imma hu. Għalhekk nitolbu lil Alla ta' f'mumenti ta' diffiċli fil-ħajja tagħna li ħajkollna għax il-ħajja hekk, il-ħajja tabor u mal-temp, tabor u mal-temp. Nintefgħu f'idejn Ġesu u biss jaf x'inhu l-aħjar għalina u daqskemm jista' jtina l-aħjar u ħadd aktar fid-dinja. Għalhekk nersqu lejn Ġesu fil-mumenti bħalma resaq Elija u ma ninsewx li Ġesu wkoll għadda minn dan mumenti ta' diffikultà u mar jitlob u aħna wkoll ta' meta ngħaddu mumenti ta' diffikultà nintelqu f'idejn Ġesu. U Alla jkellimna, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wiefa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna jiena nemmen f'Alla wieħed. Sta kollox li ħala s-sema u l-ard dak kollu li ma ben Alla minn Alla qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmej u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-setta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni li sar bniedem. Salbu għalina, wara taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-telet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assemu qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja x'jagħmel ħaqq mill-ħajjin u l-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu u li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-libel. Nitkellem. L-enfom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma midija waħda għal-maħfa tal-biet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Poġġu t-talb tagħna fih dan il-mulejli u s-salvatur u l-għajnuna tagħna. Għal-Knisja tiegħek sabiex tkompli twassal il-kelma ta' salvazzjoni lil kull bniedem. Nitolbu għall-immigranti sabiex isibu pajjiż li jilqaħħom u ma jkomplux isibu l-għarqa f'nofs l-ibħra tal-Mediterran. Nitolbu għall-mexxejja tal-pajjiżi biex jaħdmu verament għal-waqfin minn kull gwerra biex il-popli jgħixu fis-sliem u ma jkollhomx għalfejn jaħarbu minn pajjiżhom. Nitolbu għalina l-kol sabiex fuq l-eżempju ta' Kristu nitalmu nsibu ħina għat-talb u għal-meditazzjoni fi żmien ta' diffikultà. Nitolbu mulej biex bl-interċessjoni ta' Umna Marija titbirek il-familji tagħna u tagħti l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil persuni li jduru bihom. Mulej ilqa nitolbu talbna u għenna biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex dejjem nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
itolbu Ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li permezz ta' dawn id-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej missier qaddejsa la ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna ran ta' ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu s-Santu li bih qajjimt il-Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawduk għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ola tas-smewit. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'fidi, ejjew b'imħabba nirkorru għand il-missier tagħna u nitolbu it-talba li jibnu stess għallimna u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares neħtijietna żdars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek qed jaslimu l-għaqda li trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-demm ta' Kristu ħarsna ħajja ta' dejjem.
O Ġesu, kif tinsab fil-qalb tagħna, kif dħalt ġewwa d-dar tagħna, nitolbuk li bħal Pietru meta l-mewġ tal-ħajja jkun qed jelibna, nħossuna qed nerqu, nitolbuk tatina jdejk. Tatina il-forza li aħna ma nitilqu qatt dik idejk biex naslu fil-port pajjiżna, is-sema, il-ġenna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li bis-sem li nieħdu fis-sakramenti mqazza, nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li nibdew sew bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Nixtieq nagħmlilkom l-avviż l-ewwel qabel kollox appell urġenti bħalissa fl-isptarijiet tagħna hemm nuqqas kbir tad-demm. Il-provvista tad-demm naqset hija baxxa ħafna. Għalhekk partikolarment dawk li huma O positive nħeġġuhom biex dalgħodu jmorru jagħtu id-demm. Mhux biss min għandu O positive, imma hemm nuqqas kbir, hemm bżonn kbir ta' dan it-tip ta' demm. Kull min jista' jmur jagħti id-demm jagħmel dan dalgħodu għandu ċans sassija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. Sintendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Għada imbagħad nidħlu fis-solennità tal-festa għażiża tal-Għid tal-Madonna, l-Għid tal-Assunta, il-festa ta' Santa Marija, il-festa ta' dan is-santwarju. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu juri verament il-Marija qiegħda tiġi imtella fis-sema fil-glorja tal-Missier. U għalhekk hawnhekk niċċelebraw il-festa billi għada lejliet Santa Marija mit-8 sal-10 ta' filgħaxija ikun hawn il-velja tal-Assunta fuq it-suntier tas-santwarju. Inħeġġiġkom għal min għaddu qatt forsi m'għamel din l-esperjenza jew huwa mument ta' talb veru sabiħ fejn flimkien mal-isqof u s-saċerdoti jingħadu xi salmi, kun hawn il-kant, is-sena ħajjiġi animat ukoll mill-grupp ta' żgħażagħ li jipparteċipaw fil-Jum Mondjali ġewwa Lisbona. Imbagħad ikun hawn il-quddiesa, il-velja tikkonsisti wkoll fil-quddiesa ta' Santa Marija. U għalhekk għada il-quddiesa tas-6:30 ta' filgħaxija ma ssejrx. Ikun hawn biss il-quddiesa tal-velja fit-8. Imbagħad nar Santa Marija il-quddies ikun bħas-soltu bħal dak ta' nar ta' Ħadd. Bid-differenza li kun hawn quddiesa oħra żejda fil-5:30 ta' filgħodu xi pellegrini jitilgħu fuq il-għolja tammar fejn hemmhekk tiġi ċċelebrata quddiesa. Dan nar Santa Marija filgħodu kmieni fil-5:30 ta' filgħodu. Fil-għaxija imbagħad fil-5 ta' filgħaxija jkun hawn quddiesa fis-santwarju kif ukoll fid-dar ta' French tal-Arb tingħat it-talba tar-Rużarju. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.